Il-minuta tibda issa. Diane Portelli, direttriċi u koreografa. Moveo Dance Company, intkom din id-dur id-dinja. Fortunati ħafna għamilna launch ta' produzzjoni jisimha From Malta with Love u on the go il-ħin kollu minn pajjiż għal ieħor. Intkom għandkom iż-żeffina jaħdmu magħkom full-time? Iva, palissa aħna qegħdin 8 fil-kumpanija u żeffina huma magħna b'salarju fiss kull xahar. X'inhu l-akbar sodisfazzjon? Kon naħdem fil-biznis ta' missieri, però ovvjament qatt ma kelli dak is-sodisfazzjon dejjem xtaqt naħdem fl-arti. U meta tajt ma' Dorian, dak il-moment meta ddeċidejna daqshekk issa l-aħjar deċiżjoni li għamilt f'ħajti. U fuq xi xatt taħdmu bħalissa? Fuq Nutcracker li hija produzzjoni annwali li nagħmlu għall-familja kollha, peraw li jiġu ħafna nies bħalma dejjem għamlu fl-aħħar snin.